X'inhi l-iktar ħaġa li laqtitkom il-budget? Bħala ġeograzzjoni nsejħulu budget li jkompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja permezz ta' tkabbir u stabbilità. U qegħdin ngħidu tkabbir u stabbilità minħabba l-diversi miżuri li hemm b'9 biljun miżuri soċjali, ġifieri qed ikompli jwieżen lil dawk l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna, il-pensjonanti, il-familji, dak bidħul minimu, ir-reviżjoni tat-taxxa li ħajkompli tnaqqis ta' taxxa fuq l-overtime u fuq l-allowances. U wkoll il-sussidju li kienet xi ħaġa importanti ħafna lina li jkompli jagħti sussidju fuq id-dawl, l-ilma, fuel u ċ-ċereali. Dawn għandhom ikomplu jgħinu biex kulħadd, kull ċittadin ikollu kwalità tal-ħajja aħjar ġewwa s-soċjetà tagħna. U x'numa l-element li xtaqtu li jissemma li ma laqtantx laqatkom? Żewġ affarijiet li semmejna kienet li ż-żieda tal-għoli tal-ħajja, l-kumpens għall-għoli tal-ħajja ma jkunux taxxabbli, kif ukoll li għall-ħaddiema tal-amministrazzjoni pubblika, dawk tal-entitajiet pubbliċi u l-ħaddiema tal-kuntrattur li jagħtu servizz lill-amministrazzjoni pubblika jingħataw ir-relattività barra l-kumpens tal-għoli tal-ħajja.